Sistema robotika ġdida l-mediċina ser tkun qed tiġi mħejja għal kull pazjent individwali skont il-ħtiġa tiegħu. Dan hekk kif din il-magna tiftaħ il-folji tal-mediċini f'dożi individwali u b'sistema robotika tlesti boros individwali bil-mediċina għal kull pazjent. Dawn imbagħad jgħaddu għal robot ieħor għad tqassim f'Mater Dei. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn stqarr li permezz ta' dan l-investiment f'sistema robotika oħra ser tkun qed tiżdied is-sigurtà għall pazjenti. F'sistema robotika il-mediċini jiġu preparati individwalment għal kull pazjent skont il-ħtieġa tiegħu. Dan hija magna li tagħmel iżjed faċli għall-ispiżjara tagħna biex ikunu jistgħu jagħmlu xogħolhom, imma fuq kollox iżid l-effiċjenza u żid is-sigurtà lill-pazjenti tagħna. Ir-robots awtomatiċi tal-farmaċija huma kapaċi jipproduċu 4,000 doża kuljum. Dan ifisser li l-magna weħida kapaċi tlesti d-dożi kollha li l-pazjenti Maltin għandhom bżonn fil-mument. Dan ifisser li pajjiżna huwa lest għal kull żieda fid-domanda li jista' jkun hemm. Waqt żjara li jagħmel fil-maħżen prinċipali tas-Central Procurement and Supplies, id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn saħaq li fil-waqt li l-Ministeru tas-Saħħa huwa affukat fuq il-ġlieda tal-pandemija COVID-19, ix-xogħol u l-investiment fuq aspetti oħra tas-settur tas-saħħa ma waqafx. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.